Illum se naraw wieħed mill-iktar safar komuni li jkun hawn magħna f'dan iż-żmien, il-vjolin tax-xitwa. Dan l-asfur żgħir li jiżem biss bejn 6 u 9 grammi kollox huwa komuni ħafna fl-Ewropa u numri kbar qattaw ix-xitwa fil-Mediterran. Huwa asfur sempliċi b'kulur ħadrani fejn in-nisa u l-irġiel jidhru l-istess. B'dan il-munqar fin jaqbad ħafna insetti żgħar u naraw jagħmel ħafna akrobaziji għal pilfrijej tas-siġar. Uħobb ukoll li jkun ħafna qrib l-ilma f'postijiet umdużi fejn iktar faċli għalih isib l-insetti. Iżda mhux restritt tal fejn l-ilma biss u nistgħu narawh kull fejn hemm ftit siġar, anke fil-ġonna fl-irħula tagħna. Fil-fatt alla folja huwa insettivoru għal xi naqra gallettini taqalu zaqqu wkoll u ġieli jinżel ukoll fuq il-bird tables inaqqar. L-isem vjolin ġej minħabba l-anja ħelwa tiegħu li Malta nisimgħuha spiss meta jkun b'nazzi fix-xitwa, speċjalment meta taqleb is-sena u tibda toqrob ir-rebbija. Fil-waqt li bil-Malti l-isem hu forsi ftit romantiku, b'lingwi oħra bħal Ġermaniż żilbżalb jew bl-Ingliż ċifċef, l-isem jiddeskrivi aktar b'mod dirett in-noti li jikkomponu l-anja partikolari tiegħu. Peress li hija speċi numeruża, hija waħda mill-iktar speċi li tiġi rringjata fl-Ewropa kollha, u bekk waħda mill-iktar li jkollna biċċriket minn barra. Biss f'dan l-aħħar 5 snin kellna ċifċofs minn diversi postijiet fl-Italja, minn Korsika, mill-Kroazja, miċ-Ċeka Repubblika, mill-Ġermanja, Slovenja, l-Ungerija u anke n-Norveġja. U kollna wkoll ħafna ċifċofs li jiġu lura Malta sena wara sena u qattaw ix-xitwa hawnhekk. Fl-2020 kellna wieħed li rringjajnieh l-Adira f'Diċembru tal-2012 u baqa' jiġi probabbilment kull sena għal 8 snin sħaħ għax qbadnieh ukoll fl-2013, 14, 15, 18 sa ma rajnieh l-aħħar fi frar tal-2020. Fil-Maġġi miġġub lilkom kollaborazzjoni ma' APS Bank.